Ta' bil-ħaq li qatt ma tista' tintesa r-rebħa li aħna bil-qawwa divina ġibna fuq l-edewwa tal-isem tal-Alla. Infatti l-imgħallem divin tal-bnedmin li wera bil-kelma u bl-eżempju li l-umiltà il-vera triq waħdanija u meħtieġa l-glorja eterna, semma l-valur tat-taqbida u tar-rebħa fuq Satana u sħabu. Meta 72 dixxiplu tiegħu ġew lura f'Felħanin u qalulu mulej u koll xjaten jintefgħu taħtna f'ismek. U qalilhom: jien kont qiegħed nara l-Satana jaqa' bħal sajjetta mis-sema. Min dal-kliem, min ma jarax is-sebħ li rċieva minna Alla u jarana niġġieldu għal ġieħ tiegħu? Min ma jintebaħx bil-valur tal-qawwa ta' Alla li kellna fidejna biex biha nqimuh? U l-kbira Verġni Ommu Marija Santisma, f'mument ta' ħeġġa mfawra minn qalbna, veru dixxiplu tal-Ispirtu Santu u tempju tal-mulej qalet: u keċċa l-imkabrin minn fuq it-tron u wolla lill-lumli. Għalhekk tassew ma jitfissirx l-onur tagħna għax qdejna lil Alla b'fedeltà u b'veru rat il-ħajr lejh.